Reġgħet magħna sfida oħra tal-lifecycle bil-għan li jingabru flus biex jgħinu lill-pazjenti tal-kliewi. L-Erbgha fil-ghodu l-Prim Ministru Joseph Muscat iltaqa' mal-partecipanti tal-lifecycle ta' din is-sena. Preżenti għal din il-laqgħa f'Kastilja kien hemm numru ta' ċiklisti fosthom il-fundatur tal-istess lifecycle Alan li tkellem dwar kemm huwa importanti li jkun hemm l-appoġġ min-naħa tal-pubbliku. Propju ftit tal-jiem oħra eżattament nhar is-Sibt 17 ta' Awwissu li ġej tibda l-15 edizzjoni tal-isfida tal-lifecycle u li din is-sena ser tibqa' sejra sal-1 ta' Settembru. Il-vjaġġ ser ikun ta' 2000 km mill-belt kapitali tal-Belarus Minsk lejn il-belt ta' San Pietruburgu fir-Russja. Is-sena li għaddiet inġabret is-somma ta' 130,000 euro li jingħataw għall-unit tal-kliewi fl-isptar Mater Dei. Il-parteċipanti ilhom għaddejjin b'diversi attivitajiet biex iħejju ruhom sew għal din l-attività u l-isfidi diffiċli li din tista' ġġib magħha. Sabiex jibqgħu motivati għal din l-avventura, iċ-ċiklisti jridu jżommu f'moħħhom id-dbatijiet kbar li jkunu għaddejjin minnhom dawn il-pazjenti li jsofru mill-mard tal-kliewi. It-tama hija li din is-sena bil-flus li jinġabru jinxtraw magni biex jintużaw mill-pazjenti li jkollhom bżonn il-kura d-dar u biex isiru t-testijiet hawn Malta f'ħin aktar qasir u effettiv. Il-Prim Ministru Joseph Muscat irringrazzja liċ-ċiklisti tal-ġenerożità tagħhom u awguralhom biex permezz tal-ħidma u l-enerġija tagħhom jgħinu lil min huwa batut.